Fil-futur qrib il-Partit Nazzjonalista se jkompli jippreżenta aktar proposti li jaffettwaw direttament lil bniedem biex dan ikun fiċ-ċentru tal-politika. Dan biex kulħadd ikompli jagħti semu għal ġid ta' pajjiżna u biex il-Partit Nazzjonalista jkompli jissaħħaħ. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech matul l-intervista tal-ħadd filgħodu fuq Net FM li tmexxiet minn Graziella Tard Previ. Bħala partit nafu li dawn is-setturi huma importanti wkoll għaliex hemm bżonn tibdil sostanzjali f'numru kbir ta' setturi li qed nagħmlu ma naqbdux u nitkellmu fuq parti waħda minn suġġett imma qegħdin inħarsu lejn kull suġġett lejn kull materja lejn kull settur b'mod holistiku. Rejjew il-koll inkomplu naħdmu għal ġid ta' pajjiżna u f'dan il-każ ukoll biex il-Partit Nazzjonalista ikompli jissaħħaħ, il-Partit Nazzjonalista qiegħed hemm u qiegħed ilesti ħalli jkun il-gvern li jmiss. Bernard Grech kompla li l-clusters huma frott ta' ħafna ħidma li ma kienx tidher. Fil-fatt dawn saru parti essenzjali mill-ħolqien tal-politika bi proposti li ma jaqtaw xejn u li juru kif il-Partit Nazzjonalista qed jiffunzjona bħala gvern alternattiv. Dwar il-COVID-19, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-partit imexxi minnu u kuntent li l-pajjiż bil-mod qed tkompli triq għan-normalità. U dan grazzi għal fatt li fl-aħħar xhur il-gvern qed jieħu deċiżjonijiet meħtieġa skont l-esperti tas-saħħa kif dejjem issuġġerixxa il-Partit Nazzjonalista bil-COVID Action Team tiegħu. Ejjew ngħidu dak li kulħadd qed jieħu pjaċir bih inkluż aħna illi il-pajjiż bil-mod qiegħed ikompli triq għan-normalità fil-qasam tas-saħħa pubblika fil-qasam tal-COVID-19. U dak huwa li lna ngħidu u ntambru fuqu issa aktar minn sena u nofs. Fil-moment illi kien evidenti il-gvern beda jagħti każ iktar lill-esperti fis-saħħa, beda jħalli iktar fidejn allura min jifhem, bdejna nikkontrollaw bisħieħ din il-pandemija. Il-paroli sabiħ imbilli ngħidu aħna kburin u aħna l-ewwel u aħna l-aħjar ma jsolvix jew ma jiddefendix il-pajjiż minn din il-kriżi. Imbżon li jkun hemm dawn id-deċiżjonijiet serji. Bernard Grech fakkar kif meta l-gvern beda jħalli d-deċiżjonijiet f'idejn min jifhem, is-sitwazzjoni bdiet tiġi kontrollata bisħieħ. Al kontrarju, meta fil-bidu ta' din is-sena il-Partit Nazzjonalista kien jippreżenta diversi pariri u proposti, il-Prim Ministru kien jażel li jipprova jgħaddi żmien b'dawn l-idejat propożittivi u ma jagħtix każhom. U temm appell biex kulħadd jibqa' attent u jsegwi l-istruzzjonijiet li qed jingħataw minn żmien għal ieħor mill-awtoritajiet tas-saħħa.